Żewġ gowls fil-bidu tal-partita u t-tew it-triqa rebħa komda ta' 3-2 għal Hibernians kontra Xewkija Tigers. Rebħa li kienet meritata anke jekk ftit tagħmlu aktar minn sija b'raġel inqas bit-tim ta' Mark Miller jikkontrolla l-logħba anke jekk il-ballu mhux bil-fors kien dejjem f'saqajhom. Il-Pawlisti fetħu l-iskor mal-kwart tal-logħob ħarba tajba mal-lemin ta' Joseph Mbong li bikross tajjeb sab il-Joe Moreira li bdaq ta' ras fuq il-ġirja jeleb lill-Vella. L-iskor sar 2-2 erba' minuti wara. Mbong reġa' kien inflazzjoni meta passaġġ vertikali fl-ispazju ta' ballun fuq plat lil Jurgen De Gabriele li minn qada ideja li spara l-ballun wara Vella. Hibs sofrew daqqa ta' ħarta fis-27 minuta l-op meta referi Deri Laġus wara l-karta ħamra lill-attakkant Moreira li der jimbotta lil Manuel Sherry. Madankollu Hibs xortar nexxilhom jagħmlu l-iskort li tab xejn fis-70 minuta. Is-sostitut Clayton Failla krossja fil-baxx lej Jurgen De Gabriele li b'intelliġenza evita difensuru minn qada favorevoli. Eleb lil Vella b'xutt tajjeb għal skor finali ta' 3-2.